Il-linja tal-ajrunazzjonali l-Ermolta nidiet erba titjiri ġodda waqt li komplit tistabilixxi l-bażijiet tagħha fil-Mediterran. Ir-rotot il-ġodda huma minn Malta lejn l-ajruport ta' Southend f'Londra, Malta għal-Kaljari u titjiriet bejn l-ajruport ta' Southend, Katanja u Kaljari. Iċ-ċermen tal-Ermolta Charles Manjon ħabbar li t-titjiriet se jibdew mill-erba ta' Mejju li ġej. Dr. Manjon spiega kif it-titjiriet il-ġodda se joffru l-pakkett tal-Go Light, bilan li l-Ermolta tkompli tistabilixxi ruħha bħala l-linja tal-ajru low cost. Għal li l-prezz għal Londra se jkun ta' 39 euro one way b'hand luggage biss, u minn Londra l-prezz one way se jkun 35 lira sterlina. L-ajruport ta' Southend huwa wieħed pjuttost ġdid li għadu jiżviluppa e kif inbena apposta l-Olimpjadi f'Londra 6 snin ilu. Il-Ministru għat-Turizmu Konrad Mizzi esprima l-fiduċja tiegħu li sa xahar iddieħel l-Ermolta se tkun break-even, jiġifieri li blat elf u blaq lieħ. Dan waqt li fi frar ġi rreġistrat tkabbir fi dħul ta' 30% l-akbar tkabbir fl-aħħar snin. Dr. Mizzi ħabbar li l-kumpanija, apparti li se tikseb id-disa ajruplan li se jasal f'pajjiżna f'Marzu li ġej, l-Ermolta se żżid il-flotta b'ajruplan ieħor. Dan biex fi kliemu tkopri ma' domanda kbira li qed ikollha. Tajjeb li ngħid li r-revenju tagħna kiber sew, ġewwa frar irreġistrajna 30% tkabbir fit-tħul tagħna bħala revenju, għal daqstant qed nistennew li qegħdin viċin ħafna li sal-aħħar ta' Marzu wara 20 ta' snin għall-ewwel darba l-Ermolta ma titlifx flus, ikollna l-break-even. Tajjeb insemmi wkoll li biex noffru dan is-servizz għas-sajf se jkollna bżonn l-10 ajruplan. Id-disa ajruplan jasal f'Marzu April, l-10 ajruplan jkalla jrid jasal għall-ħabta ta' Mejju. U qal li dawn it-titjiriet mhux biss jgħinu lis-settur turistiku iżda anke lil dak tan-negozju. U qal li bekk li pajjiżna qed ikabbar rata ekonomika minħabba li jara li jolqot ħafna aspetti f'daqqa. Il-Ministru Mizzi żied jgħid li dan kollu huwa parti mill-istrateġija nazzjonali għall-Ermolta u l-permessa dawn il-passi li qed jittieħdu qed inġibu l-linja tal-ajru waħda aktar viżibbli.